kien l-istatwarju Alfred Camilleri Kawki li kien għamel l-istatwa lura 37 sen ilu li ta' l-aħħar il-tokki biex titgawda fil-festa tal-Marja Reġina il-Marsa fl-aħħar ħadd ta' Wissu. Ix-xogħol ta' restawr tlesta eżatt ġimgħa qabel il-bidu tal-attivitajiet marbuta mal-festa fejn fit-18 ta' Wissu li ġej l-istatwa titpoġġa lura f'posta fil-parroċċa ta' Marja Reġina il-Marsa. Ix-xogħol elaborat fuq din l-istatwa sar minn Horis Farrugia. Kella bżonn ta' xi restawru ħadu għand l-iskultur biex li kien ħadimha. Bazz intendi ġebu għandi u bdejt nipprepara d-disinni. Issa jiena peress li kelli il-Marija Reġina tillabora naqra iktar fil-libsa. Tifhem allura rrid noħloq xi ħaġa iktar speċjali minn tas-soltu. Inxtraw ukoll żewġ kuruni għal Madonna u għal Bambin fejn dawn waslu minn Ruma u se jiġu ndurati hawn Malta. Ir-restawr li ilu jsir fuq sentejn reġa' ħareġ l-isbuħija ta' din l-istatwa. Il-mant ħareġ sabiħ ħafna jisu Damask. U l-libsa flok tradizzjonalment il-Madonna bil-libsa ħamra tkun. U di peress li hija Reġina tista' tagħmel ilha deb kollha fejn ileq u fejn hu mat. Barra minn hekk il-xogħol tal-libsa qiegħed pastur il-lif kollu mqabbes fil-ġibs li fih ħafna xogħol iktar anke biex tpoġġi bid-dieb. Il-fondi għar-restawr inġabru kollha mill-parroċċani Marsin, immexxija mill-Patrijiet Franġiskani Kapuċċini.